F'Mark 4, vers 23 u 24, Sidna Ġesu jgħidilna hekk. Jekk wieħed għandu widnejn biex jisma', ħajjisma'. U qalilhom, araw x'tisimgħu. Bil-kejl li tkejlu ikejlulkom u iżjed jingħata lilkom li tisimgħu. Ġesu jagħmel ħafna enfasi fuq is-smigħ. Kemm insibu fil-Bibja versi illi jsemmu smigħ. Bħalissa qed nagħmlu l-Apokalissi, l-ktieb ta' Revelazzjoni u qed nittrattaw is-seba' knejjes waħda wara l-oħra. U jekk tinnutaw fl-aħħar is-seba' li huma jgħidilna min għandu widnejn ħajjisma' xejn l-Ispirtu lill-knejjes. Għaliex hemm din l-enfasi? Hawn xi ħadd minna li qatt seta' jiġi imsejjaħ minn Alla jekk ma smajniex? Mela huwa don li l-Ispirtu jtina, id-don ta' smigħ biex nisimgħu l-Ispirtu nbaxxu rasna u nobduh. Widnejja jien inqisha bħala tuner ta' radio illi tista' tvarja u tista' tisma' fejn trid u fejn jogħġbok. Tista' tkun ta' ġid, tista' tkun ta' ħsara. Kemm nisimgħu mużika illi tikkundizzjonalna l-psikoloġija ta' moħħna u moħħna waħna l-aġir tagħna kważi niffurmaw il-karattru b'dan il-mod. Imma widnejna tjunata fuq stazzjon wieħed. U għas li ssibu dik il-nob tista' tarmija mbagħad. Għax tgħidilna fi kliem Pawlu. Jien nipridka il-Ġesu imsarraf u l-qawmin mill-imwiet tiegħu. F'Ruman jgħidilna wkoll il-figdi mela tiġi bis-smigħ u smigħ bil-kelma t'Alla. Iżda ngħid jien jaqgħu ma semgħux, iva u waraw x'effett għandu smigħ issa ta' bil-ħaq li ħinhom instama' mal-art kollha u kliemhom satru fid-dinja. B'dak is-smigħ fl-istess vers ftit versa qabel, Ġesu jgħidilna min jixal xema u jaħbija. Dak is-smigħ li aħna nisimgħu, dik ix-xema tixal u nistgħu nkunu dawl għad-dinja. U d-dawl tad-dinja x'ikun billi nxandu l-Kristu msallab u l-mewt u l-qawmin tiegħu. Il-mejda tal-mulej li kla nersqu lejha huwa il-fulkrum tal-Vanġelu. Nistgħu nimmaġinaw il-Vanġelu jiswa jekk m'hemmx dan is-sagrifiċċju li tant sar tantu kbir. Le, possibbli qas jagħmel sens prattikament. Imma aħna nafu li s-sit tagħna kif insibu fi Ġwann 14, il-kelma t'Alla saret bniedem u għamlet fostna. U kull meta tniklu dan il-ħobs, nżommu f'moħħna li l-kelma t'Alla bil-qawwa tal-Ispirtu Santu daħlet fina. U b'dan id-demm ix-xer talina ġejna ġustifikati. Smajna llum li assis wieħed perfezzjonist wieħed għandna, il-Sidna Ġesu. Mela nersqu lejn it-tron tal-mulej, dik il-qalb umli, dik il-qalb ta' mħabba, fejn ngħidu grazzi mulej. Għax bil-mewt u l-qawmin tiegħek inti fdejtni u ressaqtni lejk. Għall-glorja tal-Isem il-Missier. Amen.